Iċ-ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa Monsinjur Carmelo Refalo. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-kol. Issa li tħallna f'dan il-post ta' Aziz li l-Madonna għażlet, ejjew nidħlu fil-post interjuri tagħna f'qalbna. U nfittxu li niltaqgħu ma' dak li hu sabiħ, ma' dak li jġib il-paċi, ma' dak li jxħed barka fil-qalb tagħna. It-tislima tagħna tal-bidu tmur lil familja kbira li qiegħda barra, titlob magħna u segwina permezz tal-mezzi soċjali. Ejjew ħutu nagħtu bidu għall-Quddiesa billi nitolbu l-Mulej jaċċettana kif aħna, jilqana u jaħfrilna dnubietna. Int salvazzjoni għal min imut fidejk, Kristu ħniena. Inti tama għal bnedmin u l-midinbin kollha, Mulej ħniena. Inti l-ħajja li tibqa' dejjem, Mulej ħniena. Eħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem flimkien. Glorja l-Alla. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħi l-nubiet tal-linja ħenna għalina. Int li tneħħi l-nubiet tal-linja ilqa tal-tana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għax inti waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek l-Oli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistħoqilna li inti tagħmar fina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-Mulej, misħut il-bniedem li jittama fil-bnedmin, li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem u titbiet qalbu mill-Mulej. Ikun bħal siġra tal-arar fix-xari li ma tara ebda ġid ġej,
li tagħmmar f'art tikwi fid-deżert, art mielħa fejn ħadd ma jagħmmar. Imbierek il-bniedem li jittama fil-mulej u l-fiduċja tiegħu fil-mulej. Ikun bħal siġra ħdejn l-ilma mħawla, beruqa mxenxla lejn il-wiet, ma tibżax meta tiġi sħana. Il-weraq tagħha jibqa' jħaddar, fis-sena tan-nixfa ma titkeċċ, ma tediex meta tagħmel il-frott, il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien, ħien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħien il-bniedem li ma jimxix fuq il-parir il-ħżiena, li ma jaqafx fit-triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żeblieħa, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu, lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Ngħidu flimkien, ħien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn nixxija tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbielx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ngħidu flimkien, ħien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, iżduma bħal tibna li tajjara r-riħ, għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Ngħidu flimkien, ħien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. It-tieni qari meħud mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, jekk Kristu u imxandar li qam mill-imwiet, kif jgħidu xi wħud minnkom li ma hemmx qawmien tal-mejtin? Għax jekk il-mejtin ma jqumux, anqas Kristu ma kien imqajjeb, u jekk Kristu ma kienx imqajjem, fira l-fidi tagħkom u intom għadkom fid-dnubietkom. U mitlufa wkoll huma dawk li raqdu fi Kristu. Jekk għandna tama fi Kristu għal din il-ħajja biss, aħna l-aktar nies imsejkna fost kemm huma l-bnedmin. Imma Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet, l-ewwel frott fost dawk li raqdu. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħaj lil-Alla. Jekk joġobkom inqumu bil-wieqfa għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Ifirħu u waqbżu bil-ferħ, jgħid il-mulej, għax araw ħlaskom kbir ikun fis-sema. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu niżel ma' 12 u waqaf f'wita flimkien ma' kotra kbira ta' dixxiepli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija, Ġerusalemm u mixtajta ta' Tir u Sidon. Ġesu refa' għajnejh lejn id-dixxiepli tiegħu u qal: Ħenjin intom il-foqra, għax tagħkom hija s-saltna ta' smewiet. Ħenjin intom li għalissa bil-ġuħ għad tkunu mxebbejn. Ħenjin intom li għalissa tibku għax għad titennew. Ħenjin intom meta minħabba bin il-bniedem in-nies jobodukom, jaqtowkom minn magħhom, jajrukom, iwarbu isimkom bħalli kieku li kien xi ħaġa ħażina. Dakinhar li jiġrilkom hekk. Ifirħu u waqbżu bil-ferħ għax araw ħlaskom kbir ikun fis-sema. L-istess għamlu missirijietkom lill-profeti. Imma ħażin għalikom intom lonja. Il-faraġġ tagħkom ħadtuh.
Ħażin għalikom intom li għalissa imxebbejn għad tkunu bil-ġuħ. Ħażin għalikom intom li għalissa titħqu għad tnewħu u tibku. Ħażin għalikom meta kulħadd isemmikom fil-ġid għax l-istess għamlu missirijietkom lill-profeti foloz. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Hemm deċiżjonijiet fil-ħajja tagħna illi kapaċi nislu ġewwa fina barka, sliem. Imma mbagħad minħabba l-libertà tal-bniedem hemm għażliet li jġibu il-kontra tal-barka ngħidula s-saħta. L-aħħar parti tal-priedka fil-funeral ta' Monsiur Viktor Grek, tal-ġranet ilu, l-Arċisqof qal uża il-kelma misħuta. X'inhuma misħuta? Il-flus li jsiru mill-prostituzzjoni. Il-flus li jsiru mill-użura. Misħuta wkoll il-qlieħ u l-flus li jsiru minħabba s-suq ta' droga li qeret u jeqret familji sħaħ u ħajjiet ta' nies fosthom żgħażagħ fil-fjur ta' ħajjithom. Propju l-qari tal-lum huwa mibni fuq barka jew saħta. Isemgħu l-ewwel qari kemm jagħmlilna kuraġġ biex niftħu qalbna għal dak li huwa l-barka ta' Alla. Da jgħid il-mulej. Klikjaw fuqha, ismagħha. Misħut il-bniedem li jittama fil-bnedmin, li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem u titbiet qalbu mill-mulej. Misħut dal-bniedem għax il-kelma talla qed tgħidlek. Għax jien qed ngħid x'nambih il-Alla. Jien naf li kollox ġej minn Alla, li ħalaqni Alla, li fdini, salvani Alla, li tani kull ma hu l-istess imħabba tiegħu u jien ngħidlu le, it-tama tiegħi f'buti, l-istonku, l-passjonijiet, in-nies tad-dinja li llum hemm għadhom mhux hemm, int fuq l-iskaffa please. Di mhix l-għażla tagħna. L-għażla tagħna li ġġib il-barka hija din. Tieni parti jimbirek il-bniedem li jittama fil-mulej. Il-fiduċja tiegħu fih. Ikun bħal siġra mħawla ħdejn nixjat ta' ilma, eruqa jimxenxla lejn il-wiet. Ma tibżax meta tiġi sħana. Il-werqa tagħha jibqa' jħaddar. Fis-sena tan-nixfa ma tinkeċċ u ma tediex. Jiġifieri ma tiqafx milli tagħmel il-frott mhix ċara l-kelma t'Alla, sa jiddependi minnek u minni. X'irrid fil-ħajja tiegħi? Saħta jew barka? Fil-fatt, Ġesu imbagħad fil-Vanġelu illum jagħmel dawk li ngħidulhom beatitudnijiet imberkin, ħenjin. Il-verżjoni tal-lum hija l-verżjoni l-qasira. Dik ta' San Mattew fija 8 beatitudnijiet. U jgħidu li jekk nitilfu l-Bibja, jiġifieri, jekk jinqerdu il-kotba kollha tal-Iskrittura u jibqa' biss dawn il-pariri li Ġesu qiegħed jagħti ikun biżżejjed għax qisu l-programm ta' kull nisrani. Il-verżjoni tal-lum hija qasira. 4 darbiet jgħid ħenjin, imberkin, u 4 darbiet jgħid gwaj. Jiġifieri ħajaqa' f'dak li mhux tajjeb minn qabad dik it-triq. U kważi ħallina nażlu meta Ġesu issa qiegħed f'wita kbira, issa m'hemmx biss id-dixxiepli imma kotra kbira ta' nies u isemmi 4 postijiet li kollha mhumiex in-nies tal-qalba meta ngħidu Tir u Sidon
xtajta tal-Ludija, n-naħa l-oħra tal-Ludija, il-periferija ta' Ġerusalem, u jgħidilhom dawn il-kelmiet. Jerfa' għajnejh ħenjin intom. Foqra, attenti, mhux il-miżerja. Alla ma jridx il-faqar il-miżerja. Jaf li kull 5 sekondi hemm tifel jew tifla qed imutu fid-dinja, dak ma jridux. Imma l-bniedem li jħoss il-bżonn ta' Alla qatt ma jgħid lil Alla x'nambih. Min poġġa t-tama tiegħu fil-ħwejjeġ tal-art fin-nies tad-dinja jista' jgħidlek jien naqgħu inqum u jista' jiġi l-ħadd u jista' jiġi s-sena tal-ġublew u jistgħu jiġu l-mumenti ta' grazzja. Issa morna knisja x'kien hemm funeral, issa x'kien hemm magħmudija, issa x'kien hemm lejt u jien nibqa' minn sena l-oħra nitwebbes biex nitma' fl-affarijiet tad-dinja u mhux fil-ħnina tal-Alla. Ħenjin intom li għalissa bil-ġuħ għad tkunu mxebbejn. Eżis il-folja tinqaleb ta' fux. M'hemmx biss il-ġuħ materjali li semmejtilkom jien u li kieku nies responsabbli mid-dinja bħal huma Trump jew Putin jew nies bħal dawn. Jafu li bl-armamenti għandna riżorsi, flok il-flus nenfquhom f'armamenti, għandna riżorsi, id-dinja għandha riżorsa biex neqirdu l-ġuħ mid-dinja, biex ħadd ma jmut bil-ġuħ. Imma ra l-għażliet li jġibu s-saħta, li jġibu l-qerda. Il-folja tinqaleb għax hawn minnu bil-ġuħ għal dik li għal-ġustizzja, l-verità. U jkompli jgħid, ħenjin intom li għalissa tibku għad titennew. Kemm nies jiġu anki hawnhekk, il-qalb tkun maqsuma. Il-bniedem anke n-nisrani, anke s-saċerdot jgħaddi mis-sagrifiċċju. Id-deb jgħadduh min-nar u ma ħadd minna hawnhekk li ma ħabbatx wiċċu mas-salib. U għalhekk trid tagħti s-sens u d-direzzjoni ta' dak li tkun għaddejja minnu jew għaddejjin minnu anke meta d-dinja ma titħaqlekx jew ittik fuq wiċċek. Ħenjin intom meta minħabba bin il-bniedem in-nies jobodukom. Isir bullying li jweġġa lin-nies imma anke għax jien nemmen falla. Il-persekuzzjoni hekk għamlu l-missirijietkom. Iwarbu isimkom daqs li kieku intom xi ħaġa ħażina. U din tarawha tagħmel l-għadba l-ġewwa aħseb wara madwarna. Jien rabbejt, jien jien iffurmajt, jien stess, jien tlabt u ma qlajtx, int stess. Jien stess. Imma meta jiġrilkom hekk tiddisprawx. Anzi, ifirħu waqbżu bil-ferħ qed nikwota. Ħlaskom kbir. U ma ngħidx fil-ġenna, hawnhekk hawn fis-sema. Jien ngħid issa. Min se jkun l-infern diġà mhux qiegħed sew il-lejla xi nipoġġu rasu fuq l-imħadda. Min qed jikteb l-istorja tiegħu biex joħloq saħta u kuntanna xi nipoġġi rasu fuq l-imħadda ma jkunx qiegħed sewwa. Imma min ibati għas-sewwa, min jagħmel is-sewwa ħanispiċċa. It-tina qarju sabiħ ħafna. Hawn xi wħud fostkom ara San Pawl kif kien jitħaddet man-nies. Jekk Kristu kien imxandar mqajjem mill-mewt, u aħna għalhekk qegħdin hawn u jien għalhekk qed nitkellem, għax nitkellem bis-saħħa ta' dak li hu ħaj u l-ispirtu tiegħu li hu ġo fina. Kif jgħidu xi wħud minnkom li m'hemmx qawmien tal-mejtin? L-intelligenza ta' Pawlu li ġie pritkalna Malta, il-filosofija tiegħu, il-mod kif mid-dinja pagana ġie jemmen f'Ġesu li jirxoxta li qam mill-imwiet u sabu fit-triq żbaljata imma sejjaħlu. Għax jekk il-mejtin ma jqumux u aħna qed ngħixu daqs li kieku m'hemmx ħajja oħra.
Nejdu x'ngħidu għandna tip ta' ateizmu anke Malta b'nies li jisimhom bħal-ismi qegħdin fuq ir-reġistru tal-Magħmudija imma fil-prattika x'in niġi fis-siwi n-nom jien x'ħa nagħżel barka jew saħta. Jien se nagħżel dak li jġib lill-paċi f'qalbi u f'ħajti, ħażel il-Kristu ħaj li jrid jirxu xtak illum. Jekk inti mdejjaq, jekk inti disprat, jekk ma tax fejn se tagħti rasek, jekk għandek soluzzjoni. Irid jirxu xtak, iqajmek. Jekk tlift il xi ħadd għażiż, seta' kien ibnek jew bintek. Hemm tama li se nerġgħu niltaqgħu, ibsa kemm jibsa l-firda tal-mewt, u tela u miet għalina u li m'għamel l-ebda dnub imma ssallab u miet u bata għalina biex lilna kemm hu sabiħ, aħna għandna t-tama fi Kristu. Imma dit-tama mhux għal dil-ħajja biss. U dak kull iżball li qed nagħmlu għax tfajna l-ankrijaw u qisu ħadd mhu se jaqlana minn hawn. Aħna saqajna fl-art imma qalbna fi Kristu fis-sema. Aħna l-aktar nies li konna nkunu ix-xurtjati kieku nemmnu fi Kristu ħaj, imma nkunu l-iktar nies imsejkna jekk ma nemnux li Kristu rxoxta. Għax Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet, l-ewwel fost dak li raqdu, ħarsu lejn l-ikona tal-Madonna ta' Pino. Lourdes qalet ejdu r-Rożarju. Fatima għal paċi, għal konverżjoni tal-midinbin, ejdu r-Rożarju. Hawnhekk x'qalet il-Madonna? 3 Ave Marijiet. Ara dik l-ikona, l-qabar vojt. Għax il-ġisem tiegħi 3 ijiem dan fil-qabar. U jien ingħaqad ma' Kristu qed tgħidilna Marija. U Kristu li jagħmel mhux għalih imma għalina. Intom li fostkom ma tiċċelebrawx l-Ewkaristija tal-ħadd għax ma temnux fil-qawmien. Intom li fostkom hemm min qiegħed jiddubi tal-ħnina talla għax ma temnux fil-qawmien tal-konverżjoni. Intom li fostkom qegħdin tkaxkru saqajkom għax għadkom ma ddeċidejtux illi tajjeb tgħidulu tajjeb u l-ħażin bil-qawwa talla ngħidulu ħażin. Għax il-ħażin ix-xitan iridu, imma t-tajjeb iridu Alla u lilek u lili u lilna Alla barka biss irid jagħtina. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla. Imnissel mill-Missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Fil-glorja biex jagħmel ħaq. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum imweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fhom il-profeti, Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet. Il-mulej għadu kemm kellimna, issa ħankellmu aħna. Ejja nitolbu l-Ispirtu Santu biex nagħmlu t-talba tagħna. Ibgħat Missier l-Ispirtu Qaddis. Fuq il-Papa Franġisku li kellu jidħol l-isptar, kompla l-impenji tiegħu anke meta ma kienx jiflaħ, x'eżempju jagħtina, hekk nitolbu għalih. Nitolbu għall-isqof tagħna Anton li issa jibda l-11 il-parroċċa mill-14 fil-vista pastorali tiegħu fostna. Hekk nitolbu għal dawk li se jippritkaw, tolbu ħafna
għal min ixandar il-kelma ta' Alla, ħalli jsir il-ġid sakemm tkun dejjem il-kelma ta' Alla. Nitolbu. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Jew nitolbu għal dawk li huma responsabbli mill-pajjiżi tad-dinja l-iktar is-superpotenzi l-kbar. Illum iktar ċar quddiem għajnejna li l-gwerer li bihom ibatu żgħar jorganizzawhom il-kbar u bil-kbir. Nitolbu għal paċi, nitolbu għal marit li jiġi hawnhekk, għal dawk li jfittxu l-qrar, u allura jkun hemm il-konverżjoni tal-qalb, hekk f'dis-sena tal-ġublew, nitolbu għal dawk li għamlu xi operazzjoni, dawk li qed jistennew, dawk li ċemplulna u jkunu qed jitolbu magħna mid-dar, hemm familja kbira hemm barra. Ejjew fiskiet nitolbu għal xulxejn. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek, nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li se nofru għal ġieħ tal-kobor tiegħek lilna ikun jiswilna s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq u niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fija, qassamt il-jiem u żminijiet, sawwart lilna il-bnedmin fuq xbija tiegħek biex fismek jaħkem il-bniedem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek fl-emejja l-kbar tiegħek. Għalhekk ninaqdu mal-anġli l-qaddisin, il-ħbieb li għandna fil-ġenna u flimkien magħhom infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Isiru għalina l-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata u minn rajħibati ħal-ħobs. Radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabru għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek li hija mxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papa Franġisk, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar bil-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju u ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek, ħenna għalina il-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Appostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbibti hawnhekk għandna l-Ġesu. Ħaj, għax kull min imismiegħu ikun mess ma' Alla, mhux tal-mejtin, imma Alla tal-ħajjin. Missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-Apostli qed tgħidu lilna. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li intrid fih int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi il xulxejn. Sa nibqgħu bil-wieqfa sal-ħin ta' tqarbin u ngħidu ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Dan hu l-ħaruf talla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf u lejn. Qarbina ta' xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab f'dan is-sagrament tal-imħabba. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nali għax offendejtek. Nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma nistax nirċevik fit-qarbin, nirċevik spiritwalment b'din it-qarbina ta' xewqa. O Ġesu, ejja għandi, rrid inħobbok issa, rrid inħobbok dejjem iżjed. La tippermetti qatt li jiena ninfiret minnek. Grazzi Sinjur Alla, u aħfer li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Issa nagħmlu mument ta' skiet prezzjuż quddiem dan Ġesu, l-istess barka li għandna bżonn fil-qalb tagħna u f'ħajjitna. Nitolbu. Tmajtna mulej blaxqa tas-sema, nitolbuk li dejjem nixtiequ dak l-ikel li bih ngħixu tassew bi Kristu Sidna. Fl-aħħar tal-Qudiesa ħanejdu 3 Ave Marijiet kif talbet il-Madonna lil Karmela Grima. U intom xerduha din id-devozzjoni u għejduhom dawn it-3 Ave Marijiet għax għandhom skop ta' tama kbir fil-ħajja tagħna. Ħanitlob għal bżonnijiet ta' kull wieħed u waħda minnkom u għal dawk in-nies li huma ħafna li jirrikmandaw ruhom fit-talb tagħna. U allura ħanitlob biex intom tagħmlu karità ma' dawn in-nies u toffru dan it-talb. Min minnkom imbagħad fl-aħħar tal-Qudiesa irid jidħol fil-kappella biex nagħmlu ftit mument ta' skiet u nagħmlu talba f'riġlejn il-kwadru tal-Madonna. Partikolarment dawk li għandkom bżonn xi grazzja jew tixtiequ tagħmlu xi talba partikolari. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja minnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġufrija Ġesu. Grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nejdu ila flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, morru fil-paċi ta' Kristu. il-maqdes ta' Pinu, infirxet id-dija, li tixet jimħabtek, tana Marija. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave
xbejba Karmela, hawn leħnek sebħajt, sabiex tiġi